Hekk kif fit-tmiem din il-ġimgħa tiġi ċċelebrata l-festa ta' San Giuseppe f'Imsida, il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Chris Bonnet ħabbar il-ftuħ ta' spazju ġdid bħala parti mill-proġett tal-Imsida Creek wara konsultazzjoni u qbil mar-residenti u laqdiet tal-lokal. Dan l-ispazju qudiem il-Knisja Parrokjali jifforma parti minn dak li fil-futur qrib se jkun il-pjazza ġdida tal-lokalità u nfetaħ temporanjament għal waqt il-festa. Diversi għaddit lokali qed jużaw dan l-ispazju għall-ewwel darba biex joħolqu attivitajiet tal-familji u tfal f'ambjent sigur. Ingħata wkoll spazju adegwat għall attività tradizzjonali tal-ġostra li fil-futur se ssib il-post permanenti tagħha fil-proġett tal-Imsida Creek. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru Bonnet segwa wkoll ix-xogħol fuq il-pont ġdid li nbena biex jgħaqqad in-naħa ta' Taxbiex ma' dik tal-Pjetà. Taħt dan il-pont għaddej xogħol fuq kanal ġdid li se jgħin biex tiġi mmaniġġjata aħjar il-problema ta' rarar. Il-Ministru Bonnet qal li wara li tkellmu ma' laqdiet lokali nstemet ix-xewqa tagħhom u ġie assigurat li jkollhom post xieraq fil-ħin għal-jiem tal-festa. Intqal li dan l-ispazju li nfetaħ se jkompli espandi fil-futur biex bekk il-Misidjani jkollhom pjazza ġdida kif jixraq. F'din iż-żjara l-Ministru Bonnet kien akkumpanjat mill-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul.